Numru ta' deputati nazzjonalisti deskritti bħala antidelija avviċinaw lil Partit Demokratiku bilan li jiffurmaw alleanza ġdida fil-Parlament. Irrapportaw dwar dan The Times of Malta u The Malta Independent li f'żewġ artikli separati ikkonfermaw l-istess informazzjoni. Jirriżulta li din il-manuvra saret wara l-sibt li għadda Adrian Delija rebaħ vot ta' fiduċja fil-Kunsill Ġenerali. Għal-kemmijiet ta' kunsillieri ivvutaw kontra tiegħu jew saħansitra ma marrux jivvutaw. Dan il-vot xejn ma niżel tajjeb ma' dawk li ma' Delija ma jarawx għajn majn u bekk qed isir sforz biex terġa' titqajjem il-koalizzjoni magħrufa bħala l-Forza Nazzjonali. Koalizzjoni li kienet inħadmet bejn Marlene Farrugia u Simon Busuttil u li kienet abbandunata la darba Simon Busuttil ma baqax imexxi l-Partit Nazzjonalista, tant li s-Segretarju Ġenerali Clyde Pooley ma jitlifx okkażjoni biex jgħid kemm dan kien żball strateġiku qabel l-elezzjoni ġenerali li għaddiet. Godfrey Farrugia, kap interim tal-Partit Demokratiku, ma ċaħax l-aħbarijiet imxandra iżda ikkonferma kuntatt ma dawk li skontu huma political influencers. Godfrey Farrugia qal il-Partit Demokratiku jibqa' miftuħ li jieħu miegħu lil kull min għandu lil Malta l-qalbu. Hawn Farrugia qal il-Partit Demokratiku tkellem ma' varjetà ta' nies għalkemm mhux b'mod uffiċjali. Intant hemm ukoll numru ta' tesserati tal-Partit Nazzjonalista li wara s-sibt bdew jgħidu li se jissieħbu mal-Partit Demokratiku għalkemm jirriżulta li s'issa dan in-numru mhuwiex kbir. Anke għaliex dawk imdejqa bis-sitwazzjoni qed jistennew x'se jagħmlu d-deputati li jsegwu u li fl-aħħar jiem spikkaw għas-silenzju tagħhom. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.